Rapport li tħeja f-Settembru li għaddam il komitata tal affariet Legali u Drittijiet tal-Bnidem fiħdan il-Kunsil tal-Europa jati definizjoni kompletament differenti tal-kunċet tal-whistleblower minn dik li tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi tit tal-Jemilu. Lorenz Gonzi dibattitu mal kap tal-Oppozizjoni fuq Radio RTK kien id-definisġa whistleblower bħala persuna li tkun kistret il-liġi bħal persuni li tkun ettik xef. Il-whistleblower biex jissemmi għajif muxini whistleblower whistleblower fisser, jien ksirt il-liġi. Pero sa nikxfek. U meta niġi biex nikxfek. Jien li li għala volja jien il-liġi u supposti muri il-ħabs bħalek. Imma li li ma sa tamilla xeħ. Għaxina whistleblower. Imma jien ksirt il-liġi. Iżda rapport tal-Kunsil tal-Europa jiddefinixxi l-whistleblower b'mod kompletament differenti, L-azzjoni li minn whistleblower jgħid il-Kunsil tal that it is bħala ad ġenerus fejn persuna tpoġġi friskju il karriera tagħha biex twaqqaf jew l sara Whistleblowers are not traitors, but people with courage who prefer to take action against abuses they come across rather than taking the easy route and remaining silent il-rapporter li ħajja dan dokument li kien approvat mill membri parlamentari Fidan l-Assemblea Parlamentari fostom Malta jgħid li whistleblower jikxef l-informazzjoni mhux interess personali imma fl-interess ta' soċjetà. The concept of whistleblowing somehow connotes the action of an individual who reveals information, usually in the interest of the public and without a direct self-interest, to expose misconduct of varying sorts, including fraud corruption dangerous conduct or the violation of laws and regulations il rapport yat rende conto al paese li andom dinel leggi eu leggi simili li proteggu dal doclicch fo abuzi e regolarita etu ta corruzioni li moru contra l'interesse nazionali għal-kem bosta pajizi Ewropej joffru din il-protezzjoni l-aħjar eżempju jibqa dak Amerikan. Bismiet bħal Frank Serpico, Daniel Ellsberg u W. Mark Felt li għadda l-informazzjoni dwar l-skandlu tal-Watergate jitqiesu bħala eroj nazjonali. Il-liġi tal-Whistleblower Act hija konsiderata bħala mezz effettiv biex t-izdit il-kontabilita u t il-xlida kontra l-korruzzjoni, kemm fis settur publiku u dak privat, jiet il-Kunsil tal ewropa għalek is li l-istati membri biex jekadu ma daħluġ din il-liġi jamlu dan mill-aktar fis possibli.